Malta u l-Albanija għadhom kemm iffirmaw memorandum of understanding bejn iż-żewġ kmamar tal-Kummerċ li ma' ftehim ser jiffaċilita aktar in-negozju bejn l-imprendituri Maltin u Albaniżi. Il-Viċi President tal-Kamra tal-Kummerċ Maltija Andrew Mamo spjega l-benefiċċju li ġab miegħu dan il-ftehim illi ġie ffirmat fil-Palazz ta' San Anton f'Ħattart. Toħloq struttura mod iktar formali biex in-negozju jista' jsir bejn iż-żewġ pajjiżi Maltin hemmhekk u ma' hawnhekk jew in between u għal kollhom kien ġifieri partnerships jistgħu jinħarġu minn dan it-tip ta' agreement li tiffaċilita speċi. I mean l-agreement as such hija karakter li firmajna speċi, obviously issa kif smajna wkoll fil-presentations tal-presidenti jsija għalina bħala l-imprenditori nies fil-negozju li jieħdu vantaġġ minnha jew jużawha biex ikun jistgħu jiżviluppaw il-negozju ta' bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka fissret dan il-ftehim bejn pajjiżna u l-Albanija bħala wieħed li ser isaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ stati u li fl-istess waqt ser iġib miegħu sens ta' inklużjoni bejn negozji żgħar u medji ma' dawk li huma mifruxa fuq skala akbar. Fid-diskors tagħha, il-President semmiet kif ir-ritmu maġġel li bija qed tikber l-ekonomija Maltija qed joffri aktar opportunitajiet lin-negozji f'Malta sabiex jespandu l-operat tagħhom lil hinn minn xtutna. Hija semmiet kif kwarta tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna huwa ġej minn investiment barrani.